Naraw silta mill-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 8. Meta niżel mill-muntanja segwewh folol kbar. U wara wieħed imġiddem resaq fuqu u miel bil-qima qudiemu. U qallu sit, jekk trid tista' tippurifikani. U Ġesu matta ridu messu u qallu irrid. Kun purifikat. Dritt il-ġdiem tiegħu kien purifikat. U Ġesu qallu ara li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur. Uri li jekk innifsek lis-saċerdot u offri lotja li kmanda Mosè bħala xhieda għalihom. Amen. Missi ta' smawiet, ta' bilħaq, l-għajnejn tagħna huma diretti lejk. Int il-sors ta' kull qawwa, ta' kull komfort, ta' kull faraġ għalina. U li Eva, li inti sejjaħtilna sabiex nkunu ċittadini tas-saltna smewitija. Grazzi missier tal-li din l-istedina tiegħek inti qiegħed twassala lid-dinja kollha. Nitolbuk mulej biex għal darb'oħra kif għandna din l-okkażjoni li nisimgħu il-kelma tiegħek mxandra lilna, għatina mulej li fi qlubna jkollna wisalja. Tħallix mulej li l-imbarazz tal-ħajja tagħna, l-bżulija, l-indifferenza, id-dnub, ifixkilna milli nħadnuha bil-manswetudni, nilqawha bħala il-ħobs neċessarju li għandna bżonn. Nitolbuk mulej biex tatina widnen li jisimgħu biex bekk aħna nkunu mqanqla għall-azzjoni wkoll. Da tolbuha f'ġibnek, Sidna Ġesu. Amen. Is-Sid Ġesu Kristu qatt ma jieqaf milli jintrigani, aktar ma nitgħallem dwaru, aktar iqanqalni biex nersaq lejh, però ukoll Ġesu kapaċi jqajjem kontroversja, kapaċi jiskandalizza lin-nies ukoll, bħalma hemm nies li huma attirati lejh, nies oħra ma jridux jafu bih. Huwa rivoluzzjonarju fis-sens tajjeb tal-kelma. Bil-priedka tiegħu fuq il-muntanja, Ġesu bija qaleb ta' taħt fuq is-sistema reliġjuża tal-Lut. Il-Lut kienu jiftaħru bejniethom li huma il-poplu maħtur tal-Alla, il-nies li ma kinux Lut għal-jom u ma kienu jsejħulhom jgħajruhom klieb, m'intomx parti minna, però aħna l-poplu tal-Alla. U Ġesu hawnhekk jaqlibilhom is-sistema tagħhom sotto sopra. Jikxifhom bħala nies ta' twemmin fals, il-parti kbira minnhom, bimġiba ipokrita, b'attitudni superfiċjali, jagħmlu lat minn barra però l-qalb mhix qiegħed hemmhekk, u tama infondata. Tama tagħhom kienet aktar fit-tieba tagħhom stess. L-ar żball li tista' tagħmel. Meta Ġesu beda biex qalilhom illi il-foqra fl-ispirtu dawn huma l-imberkin quddiem Alla, għax ta' dawn hija s-saltna ta' smawiet. L-Evanġelista jispeċifika li il-messaġġ tiegħu Ġesu għaddih b'awtorità, tant li n-nies tbelħu u staġbu. Ma kienux mdorrijin illi jisimgħu illi Ġesu imma jien ngħidilkom bħalli kieku int minit. X'int speċjali aktar mir-rabbin l-oħra. Da bħal meta nisimgħu pereżempju Assis qed jikkwota x'qal il-Konċilju ta' Kostantinopli. Qed tifhem jew x'qal San Tumas ta' Aquino. Qed tifhem x'qal ħadd ieħor. Ġesu kien differenti. Ġesu irċieva l-messaġġ tiegħu direttament mis-sema. Il-kliem li Alla qallu biex jgħid għalunna. U allura għandu il-timbru, għandu s-siġill divin fuq, qatt ma kwota mill-Mixna, dawn il-tradizzjonijiet komplikati u komplessi tal-Lut, qatt ma kwota mit-Talmud, qatt ma kwota mill-Midrash. Ġesu għalilhom imma jien ngħidilkom, intom tallimtu hekk, imma jien ngħidilkom. Qatt ma qatt tradizzjoni tfolot tal-istabbiliment reliġjuż. U allura ovvjament Ġesu hawnhekk qed ipoġġi lil nnifsu bħala il-mira tal-attakk. Il-mira tal-attakk. U kif
mhux darba jew tnejn qalulu, pereżempju meta ngħadda fit-tempju, tajjeb marru fuqu, is-Saduċej qalulu bliema awtorità qed tagħmel dal-ħwejjeġ. Min tajjilek din l-awtorità biex taġixxi hekk? U allura Mattew, l-Evanġelista, l-awtur ta' dan il-ktieb, issa irid jurina illi Ġesu tkellem b'awtorità, imma wkoll kapaċi jaġixxi b'awtorità sopranaturali. Ġesu qed jurina li għandu warrant, għandu il-jett illi jitkellem hekk, illi għajdilna kif inni appuntu il għaliex mhuwiex sempliċi bniedem. Huwa bniedem tad-demm u l-laħam, imwieled minn Marija Verġini, bniedem kellu bżonn jorqod, jiekol, jistrieħ, bniedem perfett. Però kellu seta sopranaturali. U allura Mattew issa f'kapitlu 8 u 9 se jtina sensiela sħiħa, katina sħiħa ta' mirakli, aħna nħobbu ngħidulhom mirakli, eġubijiet illi jawtentikawh bħala l-Messija. Illi bħalli kieku dawn il-mirakli li sa ħanarawhom wieħed, tajjeb kull darba Ġesu qed jurina illi għandu t-timbru ta' Alla fuq. F'okkażjoni oħra Ġesu jgħid meta l-lut jistaqsuh x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-emejjel talla, Ġesu qalilhom illi intom għandkom temlu f'dak illi batu għax Alla l-Missier fuqu poġġa s-siġil tiegħu. U allura Ġesu hawnhekk dawn il-mirakli b'dawn l-emejjel ta' fejqan qed jurina li huwa ma eżattax u ġie bħalli kieku xi impostur bħalma soltu naraw. Imma huwa awtentiku, huwa ġenwin, huwa mibgħut mis-sema u nnifsu jgħid jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma tal-Missier illi bagħtni. U allura il-kliem tiegħu kliem eċċezzjonali. Il-mirakli tiegħu anke wieħed li ma kienx favorih sa dakinhar Nikodemu qallu aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla għax ħadd ma jista' jagħmel dawn is-sinjali jew dan mirakli qed tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. Il-kliem tiegħu, il-mirakli tiegħu u il-ħafna profeziji dwaru mill-antik illi seħħew fih dawn kollha jagħtuna prova suprema, prova qawwija tad-divinità tiegħu. Prova tal-kredenzjali tiegħu li huwa mibgħut bħala il-profeta, bħala il-sultan tagħna, bħala l-qassis il-kbir mis-sema. Profeta biex jeħlisna mill-injoranza spiritwali tagħna, sultan biex jirrenja fuqna u jipproteġina mill-edewwa tagħna, ix-xitan u d-dinja ħażina preżenti, kif ukoll qassis il-kbir li offra li nnifsu bħala sakrifiċċju għad-dnub biex inkunu maħfura. Allura Ġesu jagħti importanza tremenda lill-mirakli tiegħu. Il-mirakli tiegħu mhumiex sempliċement ħrejjef jew leġġendi illi kibru madwaru. Mattew mal-Evanġelisti l-oħra jagħtina ħafna indikazzjonijiet li huwa awtentiku, mhuwiex qed jivvinta. Mhux qed jivvinta. U dan jgħiduh l-aqwa esperti illi jeżaminaw dawn l-erba' kotba Mattew, Marku, Luqa u Ġwanni u jgħidulna li dawn huma rapporti awtentiċi, rapporti veri, rapporti li jiġdu x'ġara ta' bilħaq fil-persuna ta' Ġesu ta' Nazaret. Ġesu nnifsu jgħid it-testimonjanza li għandi jien hija ikbar minn ta' Ġwanni l-Battista. Għax l-opri li tagħni l-Missier biex intemmhom, l-opri infushom li qed nagħmel, il-mirakli ġifieri, jiġdu dwari illi l-Missier batni. Meta kien fiċ-ċenaklu jerġa' jkellem id-dixxiplu jgħidilhom ma temminx li Filippu qed jgħid, ma temminx li jien fil-Missier u l-Missier u fija il-kliem li jien ngħidilkom ma nitkellmux minn innifsi mhux jien qed nivvintaħ. Imma huwa l-Missier li jibqa' fija jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni li jien fil-Missier u l-Missier fija. Qed jgħid illi hu ħaġa waħda mal-Missier. Ugwali miegħu fid-divinità. Altrimenti, però għal jgħidilhom, altrimenti emnu minħabba l-opri infushom. Għax ħadd. Ora, il-profeti, ħafna mill-profeti għamlu mirakli, però fil-kwantità u fil-kwalità kif għamilhom Ġesu ħadd ma der bħalu. Aktar tard Ġesu jkompli jgħidilhom kieku ma għamilx fosthom
l-opri li ħadd ieħor ma għamel. U nnifsu qed jgħid, ħadd ieħor ma għamel il-kwalità ta' mirakli li għamilt jien. Ma kienx ikollhom ħtija ta' dnub immissa kemm raw kif ukoll badu lili u lill-missieri wkoll. Meta wieħed jaqra l-Vanġeli, jaqra x'għallem Ġesu u kif u wetta u konferma kliemu bil-mirakli tiegħu, m'għandu ebda skuża illi hu għadu bot mill-grazzja t'Alla. Is-sinjali ta' Ġesu, il-mirakli tiegħu jibqgħu l-aqwa attestazzjoni, l-aqwa firma mingħand Alla l-Missier illi huwa il-Salvatur ġenwin, Salvatur li jibqa' jgħod tul il-ġenerazzjonijiet. Għaddew 20 seklu mindu Ġesu der fostna. Ġwanni l-Apostlu jgħid illi Ġesu għamel infatti ħafna mirakli oħra li mhumiex miktuba f'dal ktieb. Imma dawn inkitbu u kiteb biss 7 Ġwanni plus il-reżurrezzjoni tiegħu. Dawn inkitbu biex intom temnu li Ġesu huwa l-Messija bin Alla u biex billi temnu ikolkom il-ħajja f'ismu. Ġifieri li qegħdin ikkonfrontat bil-persuna ta' Ġesu. Tajjeb fil-Vanġelu qegħdin nagħmlu hekk biex aħna aktar nafdaw fih, aktar nitalmu niddependu fuqu għal kull barka tagħna, speċjalment għal maħfra tagħna quddiem Alla. Ġesu hawnhekk ħanarawh qiegħed ifejjaq. Dak iż-żmien jew anke llum bniedem li jagħmel dawn l-ġubijiet isejħulu tawmaturgu, wieħed illi jagħmel affarijiet li ħadd ieħor mhux kapaċi jagħmilhom. Ġesu il-mirakli tiegħu kif huma rapportati huma tant jidhru ġenwini illi ma tistax iddubithom. Li qed jiġri llum jiena ħansejħulhom dawn l-imposturi moderni illi jippretendu illi jagħmlu l-mirajt itawlulek saqajk, ifejquk mit-truxija jew affarijiet illi ħadd ma jista' jikkonfermhom. Dawn l-imposturi moderni ma jimpressjonawkx għax tintebaħ jekk m'intix b'sebgħek f'ħalqek tintebaħ mill-ewwel li mhumiex ġenwini. Frattant Ġesu fejjaq totalment kull min marandu għal fejqan. Ġesu ma batux lem, ma keċċiex il-barra. Fejjaq totalment, fejjaq istantanjament, fejjaq mingħajr teatrini illu xiġri. Niltaqgħu f'sala kbira u bil-mużika u mbaxxu dwal biex noħolqu dik l-atmosfera ta' mistennija. Le, Ġesu fit-triq, fil-kampanja fejn ikun kien fejjaq dak li jkun. U bl-aħlas. Bl-aħlas. Anke dik biss. Illum dawn il-fejjieqa karizmatiċi x'għamlu illi iridu jeħdulek mhux jagħtuk. Jagħtuk ta' parsi, ma ċertament iridu jeħdulek. Ġesu fejjaq bl-aħlas. Bħalmi għas-salvazzjoni tiegħu mingħajr ħlas bla ma fija prezz. Ja imprezzabbli ma mogħtija b'xejn li jenna skont il-grazzja t'Alla. Għalhekk Ġesu lill-dixxipli meta bagħthom biex ixandru u jfejqu, għalhom ikkuraw il-morda qajmu l-mejtin, ippurifikaw lill-imġidmin, ixħtu l-barra d-demonji, irċivejtu b'xejn, għatu b'xejn. Għatu b'xejn. Dan huwa kollu kontrast għal fejjieqa moderni. Le, irrid illi l-fiduċja tiegħi ma tkunx fi bniedem brikkun li ġi għandi. Irrida tkun f'Ġesu ta' Nazaret, l-iben divin ta' Alla. Mibgħut fostna għas-salvazzjoni tagħna. Ġesu fejjaq mart organiku u saħansitra qajjem il-mejtin u ta' anke lid-dixxipli tiegħu li jqajmu l-mejtin. Ovvjament ma jfissirx illi għax awtentika l-ministeru tiegħu b'dan il-mod allura huwa obbligat li jkompli jagħmel hekk matul il-ġenerazzjonijiet. Dik xi ħaġa nifhmuha. Jekk jiena mort għand notar u iffermajt kuntratt, tajjeb, dik il-ferma li iffermajt dakinhar tibqa' tot, jistgħu jgħaddu 100 sena, 200 sena, 300 sena, tibqa' tot. Ġesu ikkonferma il-ġenwinità tiegħu bil-mirakli, dawk il-mirakli huma rrekordjati għalina, Ġwanna qalilna dawn ktibthom biex intom li ma rajtuhx il-Ġesu, intom li ma ltqajtux miegħu fiżikament, temnu fih. U biex billi meta temnu fih ikolkom il-ħajja eterna. Allura
dawn il-mirakli huma rrekordjati bħala siġil permanenti biex aħna ma niddubitawx. Fl-ewwel 3 mirakli ħaltaqgħu magħhom, illum ħanaraw wieħed biss. Ġesu juri l-kumpassjoni tiegħu għad-batijiet fiżiċi tagħna. Nafu x'ġifieri tbatija, xi ftit jew kollha għaddejjin jew għaddejna minna. Ġesu wkoll jirrispondi għal 3 appelli. Meta aħna nappellawlu, meta aħna morru għandu bl-appell, bir-rikjesta, bit-talba tagħna, Ġesu ma jsotx widnejh, jisma'. Jisma' l-għajta tal-batut u wkoll jaġixxi skont ir-rieda tiegħu waħdu. Hawnhekk li hija impressjonanti ta' bilħaqija li dal-mirakli li Mattew irrekordjalna, Ġesu serva lin-nies fl-iskaluni l-aktar baxxi tas-soċjetà. Ma fejjaqx lis-sultan, ma fejjaqx lil xi uffiċjali jew politiku importanti, fejjaq leprus, soldat li kien tant leprus li ovvjament kien tant emarġinat għas kellu permess li jgħix fis-soċjetà, kellu jmur jgħix għalih maħabba il-mart kontaġġjuż tiegħu. Is-soldat, iċ-ċenturjun, kien stmat bħala intruder fil-pajjiż li kien qiegħed jigvernhom, jaħkimhom f'isem l-imperatur kontra l-liġi u ifejq ukoll mara komuni. Mara li dak iż-żmien il-mara tieħdux għalikom kienet ikkalpestata. Kif għadha sal-lum fil-pajjiżi Musulmani u f'kulturi oħrajn, il-mara hija stmata tafu fejn? Fejn ippenetra l-Vanġelu. Fejn ippenetra l-Vanġelu. Fejn mill-influenza tal-Vanġelu hemm il-mara hija mogħtija d-dinjità tagħha. L-Apostol Pawli jgħid li fi Kristu Ġesu m'hemmx la raġu qas mara, m'hemmx la l-sir qas kieles, m'hemmx la barbolu qas kita, imma aħna l-koll ħaġa waħda fi Kristu Ġesu. Ġesu illi ifejjaq mara komuni li ma jaf ħadd biha u ħadd ma jimpurtaħ biha ħlief l-erba raba illi forsi kellha. Allora nibdew b'dan il-rakkont illi rajna hekk dwar dan l-imġiddem. Il-ġdiem, il-kelma lepra bil-Grek tkopri infatti diversità ta' mar tal-ġidda. Tajjeb fosthom il-psoriasi, il-lupus, il-ħżieża, il-fejvis, diversità. Però fisser ukoll ovvjament dak li llum nafuha bħala Hansen's disease, il-ġdiem. Il-ġdiem. Darba konna morna naraw wieħed imġiddem. Iż-żejt il-siġġiewi, il-żurrier. Għadha teżisti u għad m'hawnx kura permanenti għaliha. Dil-marda terribbli u imwera tal-ġdiem. Il-ġdiem fil-Bibbja jservi bħala illustrazzjoni, bħala stampa tal-kondizzjoni tagħna fid-dnub. Għaliex bħal-lebra jew bħal-ġdiem, il-dnub jinfetta l-persuna kollha. Jinfettana l-ħsieb tagħna, l-emozzjonijiet tagħna, ir-rieda tagħna, il-ġisem tagħna fis-sens li jimrat u jmut. Il-pazjent ukoll idu ma jinduna li huwa infettat bil-ġdiem bħalma aħna nsibuha diffiċli mingħajr il-konvinzjoni tal-Ispiritu Santu illi aħna maħna xejn ħlief midinbin ingrati li ħaqna l-kastik etern min Alla. Il-marda tal-ġdiem hija kera, hija moqżiża, tħassrek, literalment tħassrek bil-mod il-mod. Tikkontaminak, taljenak mill-nies u hija inkurabbli. Il-bniedem għalmenu sal-lum għadu mhux kapaċi ifejjaq. Bil-mediċina tista' titrażżan dakinhar ovvjament. Ma kinux jafu xejn ħlief illi nifsek jekk inti mġiddem għattieħ għax tista' tittieħed bin-nifs. Forsi mirra Benher jaf kif kienet is-sitwazzjoni terribbli dakinhar. F'dan il-każ ta' dan l-imġiddem, il-fatt li għandek folol kbar qegħdin isegwu l-Ġesu u nieżel mill-muntanja wara l-Pritkalo u jersaq fuq dan l-imġiddem. Allora jista' jkun illi
illi kien ibati b'xi marda oħra tal-ġilda. Però jista' jkun ukoll illi kien verament imġiddem, Hansen's disease. U da tant kien konfidenti, tant kien ħanejdu hekk persważissimu, illi Ġesu mhux se jiddiżappuntah. Illi kiser il-liġi soċjali, qed tifhem, flok ma baqa' mwarrab min-nies, tħallat man-nies għax kien jaf illi sakemm ħajersaq fejn Ġesu. ħajkun bniedem normali bħal ħadd ieħor. Il-konfidenza u l-kuraġġ ta' dan l-imġiddem hija xi ħaġa impressjonanti. Ma għadx jgħid imniġġes kif kien suppost jagħmel jekk jara xi ħadd ries għalejh. Imma rrikorra għand Ġesu res għalejh għax ħass illi ma kienx se jkun imċanfar jew diżappuntat. Però mara għand Ġesu b'reverenza. B'reverenza. Illum ħafna nies jistmaw il-Ġesu bħalli kieku biex isolvilhom il-problemi fil-familja jew fil-mart tagħhom jew le. Mar qudiemu b'reverenza, infatti jgħidlu miel bil-qima qudiemu. Il-kelma tfisser propjament proskuneo illi nxteħet għal wiċċu fl-art qudiemu. Dik ir-reverenza lejn Ġesu Kristu. Bla preżunzjoni imma aktarx b'adorazzjoni lejh. U għaraf l-identità vera ta' Ġesu. Għaraf minu ta' bilħaq. Il-kelma kurios tista' tfisser mister jew tista' tfisser ser. Però tista' tfisser ukoll Lord. Sit, mulej, li allura hija titlu riservat għal Alla il-ħaj. U dana l-imġiddem jgħidlu sit, jekk trid tista' tippurifikani. Ma naħsibx li mara għandu għallu mister, għax kieku jiena Alla jħarisna imġiddem. U ma xi ħadd komuni ngħidu mister tista' tfejjani. X'tajdu? Tajdu jien iblaħ. Ant mi ħammur irrid inkun naf li huwa xi ħadd ola minn mister jew ser imma għal-mulej nifsu, il-ħalliq nifsu. Imur għandu wkoll imqanqal minn umiltà fiduċjuża. Sit jekk trid tista' tippurifikani, ħallija fidejh. Kemm sabiħa din. Ħallija fidejh. M'hemmx name it and claim it, kif qegħdin nisimgħu sikwit. Illi jekk inti tis-sinjur ikkmanda r-rikkezzi biex jisiru tiegħek. Jekk inti titfiq ikkmanda le. Dan il-Lebrus jgħallimna. U Mattew għalhekk ħallilna dawn il-ġrajiet li seħħew biex nitalmu minnhom. Dana l-Lebrus kien umli però fiduċjuż ukoll. Ma klemjax li huwa denju jew jistħoqlu, ma qiegħed li hu nnifsu għad-dispożizzjoni tas-Sit Ġesu. Mulej, għamel li trid biha. Jekk ma tfejjaqnix, mhux ħan irribella. Imma tista' tfejjaqni. Kapaċi tfejjaqni. Kwalifikat biex tfejjaqni. Fatti, qabel ma pritka, l-pritka tiegħu Mattew jgħidilna li Ġesu kien diġà beda jagħmel sensiela kbira ta' mirakli fost in-nies. Dan il-Lebrus ukoll resaq bil-fidi. Tista' tippurifikani, ma marx ħadd tattihom, ma marx ħadd titobba. Toppa. Bil-rispett kollu lehom li għandna fejn ringrazzaw l-Alla tobba u infermiera u nies li ħsibna fil-debolizzi tagħna. Però hemm il-limiti fil-mediċina vera. Dana il-Lebrus wiċċ ma Ġesu għallu tista' tippurifikani. Konvinzjoni assoluta li Ġesu kien kapaċi, kwalifikat illi ħajtu u saħtu kienet fidejh. Avviċinajtu inti l-Ġesu. Tgħid li mhix imġiddem, irringrazzja l-Alla m'intix, però taf li għandek marda ħansejħula hekk wisqar mill-ġdiem. Wisqar. Id-dnub, il-qalb ġeblija tiegħek, il-fatt li inti offendejt l-Alla u tgħix bħalli kieku mhux xejn. Ma taħsibx li hija marda wisqar din. Illi hemm bżonn il-fejqan. Tarfu lil Ġesu bħala l-fejjiq suprem tiegħek?
Qed tilqa' il-każ kabrus tiegħek qudiemu, qed tippreżentajtu qudiemu. Ġesu jgħid min jiġi għandi ma nkeċċiex il-barra. Jiena nilqgħu. Fatti, kontrarju għall-impressjoni ta' ħafna nies illum, Ġesu huwa dispost jilqana u jfejjana, huwa dispost. Huwa available. Dana ngħidu biex il-kol kemm aħna individwalment ejjew morru għandu bil-fidi il għaliex kapaċi naddafna mid-dnub. U m'hemmx bżonn medjazzjoni intermedjarji ta' ħaddieħor ta' Marija tal-Qaddisin. Hemm dan il-proverbju dar kien jgħiduh bil-Latin ad Jesum per Mariam, immorru għand Ġesu permezz ta' Marija u jien ngħid għalfejn. Meta Ġesu qed jgħidlek jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandi u jixrob. Min jemmen fija, palma qalt l-Iskrittura toħroġ minn ġewwa zaqqu xmajjar ta' ilma ħaj. Jekk xi ħadd bil-ġuħ ħajġi għandi u jiekola. Li marra Samaritana qalilha kieku kont taf lodja tagħha min qed jgħidlek ħatin nixrob kont titolbu int u hu kien jagħti lilek ilma ħaj. Alla jridna l-morru direttament għand Ġesu illi huwa sar bniedem bħalna appuntu biex jidentifika li hu nnifsu magħna. Ġesu huwa aċċessibbli, mhux il-bogħod. Huwa Emmanuel, huwa Alla magħna fid-djufijietna. L-Evanġelisti jsemmu ħafna sentimenti, ħafna feelings li ħass Ġesu meta kien fostna. Ħafna. Però l-aktar li tissemma x'inhi? Il-kumpassjoni tiegħu, il-ħniena tiegħu, il-modrija tiegħu. Wis aktar nisimgħu l-Ġesu ġieli rabja, vera, imma l-aktar il-modrija tiegħu. Iħares lejna u jibki magħna bħalma għamel quddiem il-qabar ta' Lażru. Ġesu kien jaf imma daħal magħna fil-qagħda skabruża tagħna. Meta ra u rrealizza x'ħerba, xi traċedja għamlet dnub minna. Ġesu hawnhekk jidentifika ruħu mal-midinbin. Infatti jgħidlek li Ġesu messu. Suppost tixxokkja ruħek hawnhekk. Suppost ġismek xewk. Tmiss lebrus. Meta fil-Levitiku 5 vers 3 jgħidlek illi jekk wieħed imiss xi ħadd jew xi ħaġa imnizza isir ħati, Ġesu kien les li jsir ħati għax meta messu hemmhekk jidħol f'kuntatt miegħu, kuntatt kumpassjonali miegħu. Ma fejqux mill-bogħod fejn inti. Ifejqu. Ġesu ifejjaqna però mingħajr ma jinfetta ruħu. U li mara fl-ebda dnub, Alla għamlu biex ikun dnub għalina, biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Biex Alla jodna bħala nies ġusti, Ġesu kien magħdud mat-trasgressuri. Mhux hekk jgħid Marku fil-Vanġelu meta kien imsallab mal-għowda fuq il-Kalvarju. Seħħet l-Iskrittura li tgħid kien magħdud mat-trasgressuri, kien magħdud mal-ħżiena. Magħdud bħala ħażin, però ma kienx ħażin. Infatti il-Vanġelu fil-qosor ħafna insibu fl-ittra lill-Ebrej f'kapitlu 7 fejdilna għax ta' bil-ħaq kien adatta għalina, kien jixrqilna għalina. Kellna bżonn li jkollna tali sommu saċerdot qaddis, innoċenti, pur, mifrut minn midinbin, eżaltat, ola mismewwiet, li m'għandux bżonn ta' kuljum bħas saċerdoti ewlenin joffri sakrifiċċju, l-ewwel għal dnubietu stess, imbagħad għad dnubiet tan-nies għax dan għamlu darba. Meta offra li hu nnifsu, għamlu darba. Il-fejqan suprem li Ġesu ġabilna bil-mewta unika tiegħu fuq is-salib. Għamlu darba. Le m'hemmx għalfejn, din hija waħda mid-differenzi bejn l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi u Rumani. Jidrilhom illi s-sakrifiċċju irid jibqa' jiġi perpetwat u repetut u mġeddet, imma hawnhekk qed jgħidilna li dan għamlu darba għal dejjem meta offra lilu nnifsu.
L-istorja tikkonkludi billi Ġesu qallu ara ma tgħid xejn lil ħadd, imma mur urilek innifsek lis-saċerdot, dak iż-żmien kienu għadhom bil-sistema ta' Levitika fejn kienu bis-saċerdoti fit-tempju joffru l-offerti tal-annimali, dan mhuwiex referenza għal saċerdoti moderni għax-xejn. U għallu offri l-offerta li kmanda Mosè bħala xhieda għalihom. Għalli Ġesu ma rridx jagħti l-impressjoni li qed iwarrab il-liġi możajika. Kull min kun infejja minn xi mart tal-ġilda, inkluż il-ġdiem ovvjament, kellu jersaq quddiem is-saċerdot biex jiċċertifikah illi vera fih. Kien hemm ritwal sħiħ, funzjoni sħiħa, sakemm imbagħad jiddikjara li huwa verament infejja. Ukoll il-fejqan evidenti ta' dan l-imġiddem filli ġismu pjaga waħda u moqżies u filli jsir ġisem sabiħ u normali. Il-fejqan kien okkażjoni biex il-kleru ta' żmienu ikollhom jirrikonoxxuh bħala mibgħut mis-sema. Għaliex il-ġdiem dakinhar kien m'hemmx tagħma għalih, ħatmut żgur bih. Il-fejqan tal-lebrus huwa evidenza viżibbli, kulħadd seta' jara. Kulħadd seta' jara. It-trasformazzjoni immedjata fuq dar raġel. Evidenza viżibbli ċara u inkonfutabbli, ħadd ma sta jgħid le da xi trikk. Illi bħalma Ġesu kien kompetenti biex ifejjaq mart fiżiku u aħna ma joġobniex il-mart fiżiku vera, idejjaqna ħafna. Perché għandna bżonn nitalmu illi niddejqu wisq aktar mill-marda spiritwali tagħna, il-marda il-ġdiem fir-ruħ. Il-ħmieġ, il-korruzzjoni li hemm fil-qalb umana. F'Iżajja Alla jgħid inħasslu, tnatfu, neħħu l-ħażen temilkom quddiem għajnejja, iqfu mill-ħażen. Kif jista' jkun? Mela tista' toħroġ il-pur mill-impur, ma lejk ma dax dik hija d-dmir tagħna u frattant Alla jaf li mhux kapaċi nagħmlu din. Għalhekk jgħidilna ejja ħa nirraġunaw flimkien, jgħid il-Mulej. Għalkemm dnubietkom huma bħall-iskarlat huma aħmar damin, aħmar jajat. Jibbjadu bħas-silġ, għalkemm huma ħomor bħal kremżi bħas-suf isiru. Jekk tridu tisimgħu u tobdu tieklu l-aħjar prodotti tal-pajjiż. Qegħdin nisimgħu u nobdu il-kmand ta' Ġesu, il-kmand tal-Alla huwa ir-rikorru għand ibni Ġesu u l-fejjie u t-tabib tar-ruħ u t-tabib. Bħalma Alla sikwit wiegħed il-maħfra, però wieda abbażi tas-sakrifiċċju ta' Ġesu. Fejn Iżajja jgħid Iva jien li nħassar ħtietek maħabba fija u ma niftakrhomx nubietek. Nubietek trida din il-qagħda quddiem Alla illi Alla ma jiftakarx aktar fit-nubietek. Jikkanċellhom, iħassarhom, jiddikjarak ġust qudiemu fuq il-merti ta' ibnu Ġesu Kristu. Tara li kien nifsek marit terminalment, marit. Anke jekk inti li żebniedem b'saħħtek, mudell ta' saħħa, taf il-sentenza tal-mewt qiegħda fuqek. Hija kwistjoni ta' żmien biss, xhur, snin ħajgħaddu. U ħatibda quddiem Alla l-ġudizzju. Ejd li mort ċand Kristu sabiex tintafint. Dilanja tajjeb illi insaqsu għal xulxin. Ejd li mort ċand Kristu sabiex tintafint. Ejd li inċ maħsub fid-dempur tal-ħaruf. Ejd li din is-sija dorċ intlejħ, indimċ. Inċ maħsul fid-dempur tal-ħaruf. Żewġ tweġibiet hemm. Iva? Jew le. Jekk tajli jista' jkun maħsub. Ngħidlek ikklirja d-dubju. Iqaf sħiħ fuq il-wiegħda ta' Alla. Iva jien inħassar ħtijietek maħabba fija u ma niftakarx dnubietek. Minħabba ibnu Ġesu. Imma jekk iva, xandara mal-erba' tirjiedi, xandara. Jien maħfur u jien ukoll tista' tkun maħfur. B'dak li ġara fuq il-Kalvarju.
ħajr l-Alla għad-don tiegħu li ma jitfissirx bil-kliem. Amen.